Ħadd ma ndarab fi splużjoni maħsuba li kienet ikkawżata minn bomba li tpoġġiet ma' boathouse fil-Bajja tal-Armier. Il-Pulizija kienet infurmata bil-każ kmieni l-erba' filgħodu għal ħabta ta' 7:30. Fl-imsemmija kamra nstabet ħsara konsiderevoli u minnu fih intalbet l-assistenza tal-Forzi Armati ta' Malta u tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Sit il-kamra għandu 38 sena residenti ħattard. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Jidher li kien nuqqas ta' ftehim bejn passiġġier ta' nazzjonalità barranija u x-xufier tal-karozza tal-linja li wassal biex kien hemm theddida li l-istess passiġġier seta' kienet iġorr splussiv. Il-każ seħħ l-erba' filgħodu għal ħabta tal-11:15 fil-Park and Ride ta' Ħal-Qormi. Il-Pulizija marru minnu fih fuq il-post fejn evakwaw il-karozzi tal-linja u waqfu karozzi oħra milli jidħlu fiż-żona. Fuq il-post issejħu wkoll membri mill-Forzi Armati mis-sezzjoni tal-Bomb Disposal u saret tfittxija fuq ir-raġel fil-basket li kienet iġorr u fil-karozza tal-linja. Minkejja li tfittxijiet irriżultaw fin-negattiv, il-passiġġier ġie arrestat mill-Pulizija għal aktar investigazzjonijiet. Dak li fi triq Zakarija fil-Belt Valletta kien maħsub li huwa pakkett suspettuż jirriżulta li ma kienx xejn għajr basket mimli ġugarelli. Kien għal-ħabta tal-10:20 tal-erba' filgħodu li persuna rrappurtat oġġett suspettuż fi triq Zakarija. Minnu fih fuq il-post waslu l-membri tal-Bomb Disposal Unit u tal-Explosive Ordnance Disposal u eżaminawh. Wara li kien żgurat li ma kienx hemm periklu, it-triq reġgħet infetħet u kollox mar lura għan-normal.